L-erba fil-ħodu u waranof nofsinar beda l-access fuq il sit involuti fil-kas ta' intni Debono, ir-raġel ex ministru Giovanna Debono. F'dan il-kas il-whistleblower Joe Kauki kien lega li għandu jenata mal-ħamsin elf euro għal xolijiet li wetta taħt gvern nazjonalista xol li t'abbat jagħmel minn Debono u li ħafna minnu kien fil-privat. il maġistrat Neville Camilleri fl-imkien mal-prosekuzzjoni immexxija mis-supretendent Ina Abdilla. L-avukat Joe Gillio bħala difiza u fl-imkien ma l-imputat zaru uħut mis-siti li b'kollox il-ħu iktar minn 20 li l-whistleblower immarka fil-kastijaw. L-whistleblower innifsu kif kien diġant għal ma kienx prezenti għal kem l-allegazzjoni jittijaw fil-diversi siti kienu diskussi l City kienu l-ground tal-futbol tal-Arp, ground 5 site fl-iskola primarja tal-Arp ukoll, pjattaforma tal-konkrit fl-istess lokalità u triq iktar l-isfel li tagħti għall-kamra tan-nar tal-Fontana. Xogħlijiet li fihom kawki il-whistleblower kien involut. F'dan il-każ Entni De Bono qiegħed jaffaċċja 13-il kap ta' kuża fostom ta' miżappropjazzjoni ta' fondi pubbliċi. Minħabba n-numru mhux żgħir ta' postijiet xi żur, il-qorti se tkompli l-aċċess. iġifiri iż-żjara fuq is-siti nhar it-tlieta 24 ta' Mejju fil-waqt li l-każ ikompli jinstema' fis-sitta tal-Ulju.